Jajtu xjuħu jajtu tfal, viva viva l-Karnival. Il-Karnival ta' Malta ċelebrat fil-Gżejjer Maltin, innaduraw dex popolari immens, ħalaxa, irħula, tista' tgħid kollha jagħmlu xi ħaġa marbuta mal-Karnival u bla dubju fil-belt kapitali Maltija, il-Belt Valletta. Lura fis-sekli 12 u 13 il-Karnival diġà kien jiġi ċelebrat b'qawwa kbira Venezja, Milan, Ruma u ovvjament l-aħna ninsabu viċin ħadna xi ftit influenzi. Jidher li għal-ħabta tas-seklu 16 anke f'Santu Spiritu l-anzjani u l-morda kienu jingħataw ikel speċjali bħal ġobon, vitella u saħansitra anke ħalib. 5 snin wara li ġew l-ordni f'Malta, jiġifieri fl-1535, diġà kien hawn forma ta' ċelebrazzjonijiet. Il-Gran Mastru kien ta' permess ukoll biex jintlibsu l-maskri u ħadu semmu koll il-kavallieri u tistgħu timmaġinaw x'ġara ħallikom timmaġinaw weħedkom. Dbaħrit divertiment u xalar bla waqfien. Iktar tard jekk tiftakru ġieli ngħidu jsekwiċ laskri ġejja minn żmien il-Gran Mastru Laskaris għaliex kien waqqaf li jsiru ċertu ċelebrazzjoni tal-Karnival u l-Maltin kienu ħasbu li kienu l-Ġiżwiti li xewxu lill-Gran Mastru biex jagħmel hekk. Insomma, minn żmien għal ieħor l-isterji jinbidlu sal-lum għadna niċċelebraw il-Karnival, imma anja nerġgħu morru lura fi żmien, anke fi żmien l-Ingliżi. L-Ingliżi fi pjazza ta' warajna Pjazza San George kienu jagħmlu il-ġostra li huwa bħal turnament fejn kienu jilbsu l-korazzi mill-armerija tal-palazz stess u jirkbu fuq iż-żwiemel u jagħmlu bħal lotta bejniethom u dik kienet xi ħaġa spettakolari. Il-famuża xabla, il-lob ta' xwabel, il-Maltin jiġu flimkien mal-kavallieri kontra t-torok, nafu għaliex it-torok, li kienet ukoll bdiet fil-Birgu. U l-kelma propja kienet parare, għalhekk ġiet il-parata, jiġifieri jillottaw bix-xwabel li baqgħet tradizzjoni llum il-ġurnata naraw it-tfal jisfnuha u nistgħu ngħidu li biha tiftaħ il-festa tal-Karnival f'Malta. L-għada jibda r-randan, 40 jum ta' sawm u astinenza u penitenza. Allura karnevale, jiġifieri il-laħam jiswa. Imbagħad karne levjare, tneħħi l-laħam għaliex il-laħam ma jkunx jiswa iżjed. Żewġ affarijiet oħra interessanti. Palazzo Castellanija, jiġifieri l-lum huwa l-Ministeru tas-Saħħa, kienet titwaħħal ġebla u kienu joqgħdu jsawtuha. Din kienet tissimbolizza li f'dawn il-jiem tal-Karnival ma tingħatax penitenza u jkun hemm ftit iktar laxkar u divertiment u xalar. Apparti hekk, issa iktar viċin lejna kien hemm Lebanis għax-xidjaq li qal li ra affarijiet li ma jitwemmnux bħal meta irġiel libsu ta' nisa u nisa libsu ta' irġiel. Din għadha popolari sal-lum u fil-Karnival tista' tgħid li ħafna irġiel libsu ta' nisa. Insomma, il-Karnival it-tajjeb u nawguraw lil dawk l-artisti kollha li jiċċelebraw dan iż-żmien ta' festa mill-isbaħ.